L-Avukat Dr Chris Soler intgħażel bħala t-tieni Avukat tal-Istat tar-Repubblika ta' Malta u se jkun qed jassumi dan l-irwol b'mod immedjat. Dan wara li l-Avukat tal-Istat preċedenti Dr Victoria Buttigieg irreżenjat biex ġiet maħtura fl-irwol ta' Avukat Ġenerali. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għall-Ġustizzja, l-Ugwaljanza u l-Governanza li fiha ġie spjegat kif il-Ministru Edward Zammit Lewis kien ħatar kummissjoni ta' ħatra indipendenti li tassigura proċess indipendenti, trasparenti u b'rispett sħiħ lejn il-governanza t-tajba. Tul dawn l-aħħar 20 sena Dr Soler prattika l-liġi kriminali kif ukoll serva bħala lettur tal-liġi kriminali fl-Università ta' Malta. Fl-aħħar snin serva wkoll bħala direttur tas-servizzi legali fih dan l-Università ta' Malta, kif ukoll bħala chairperson fuq il-Bord tal-Appell għar-Refuġjati. L-istqarrija temmet tgħid li Dr Soler se jkun qed jinħatar bħala l-Avukat tal-Istat, uffiċċju li beda jopera f'Diċembru tal-2019, meta l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali inqasam fi tnejn. Dan sar sabiex l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali gradwalment jieħu fidu l-prosekuzzjonijiet kollha f'pajjiżna, waqt li l-Uffiċċju tal-Avukat tal-Istat iservi bħala l-konsulent ewlieni tal-Gvern.